Think Europe, Act Local. Huwa dan slogan li jażel il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Jonathan Shaw. Slogan li tħabbar waqt it-nedija tal-kampanja tiegħu għall-elezzjoni li se ssir f'Mejju li ġej. L-attività li nidiet il-kampanja bdiet b'intervista li ħarset lura lejn l-esperjenzi ewlenin ta' Jonathan mit-tfulija tiegħu sal-esperjenza tiegħu fin-negozju. Matul l-intervista spikaw id-dedikazzjoni, is-sens ta' rispett u l-entużjażmu ta' Jonathan, karatteristiċi li fiklimu jagħmluh bħala għażla tajba biex jirrappreżenta kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Dal-istazzjon tkellem ma' Jonathan Shaw dwar it-tema li jagħżel għal din il-kampanja u kif dan is-slogan se jirrifletti ruħu fil-ħidma tiegħu. Huwa slogan li jirrappreżenta attitudni u impenn tiegħi kif rid naħdem. Kif rid naħdem matul dil-kampanja u kif kieku naħdem bħal MP. Tajjeb li naħdmu u naħsbu fuq livell Ewropew, imma tajjeb ukoll li naraw li r-riżultati huma tanġibbli għaċ-ċittadini fuq livell lokali u anke personali. Matul l-intervista li saret minn Josef Bonello, Jonathan Shaw tkellem ukoll dwar il-viżjoni tiegħu dwar l-Ewropa. Huwa qal li waqt li qed niċċelebraw l-10 anniversarju minn meta pajjiżna ssieħeb fl-Unjoni Ewropea, irridu niftakru li din hija realtà li seħħet f'pajjiżna grazzi għall-Partit Nazzjonalista. Huwa qal li fil-waqt li ħafna mis-suċċess li kiseb pajjiżna f'dawn l-aħħar 10 snin kien grazzi għall-benchmarks li tatna l-Unjoni Ewropea, pajjiżna wara wkoll li kapaċi jkun ta' eżempju. B'referenza għax-xogħol, Jonathan Shaw qal li pajjiżna ma jridx jiffoka biss biex joħloq impjiegi għaż-żgħażagħ, imma li joħloq żgħażagħ li kapaċi joħolqu l-impjiegi. Matul it-tnedija tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li ringrazzja lil Jonathan Shaw għall-kandidatura tiegħu u fakkar li biex wasal sawn Jonathan għadda minn proċess diffiċli ta' għażla li matulu kien hemm numru kbir ta' kandidati quddiem il-Kummissjoni għall-għażla tal-kandidati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Jonathan Shaw li llum huwa kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew minkejja li qabel qatt ma kellu kuntat dirett mal-Partit Nazzjonalista huwa xhieda ta' kemm il-Partit Nazzjonalista infetaħ għan-nies. Simon Busuttil tenna li lan tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-elezzjonijiet huwa li tella 3 membri parlamentari Ewropej.